Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Kumpaniji u familji fir-Renju Unit qed jittamaw li l-Gvern iżomm l-għajnuna li qed jagħti fl-enerġija biex mix-xahar id-dieħel il-ħlas fil-kontijiet tad-dawl minflok jitlaq għal 3,000 lira sterlina fis-sena jibqa' ta' 2,500 lira sterlina. Kelliema t-Teżor Britanniku għadu ma kummentax iżda l-Gvern tal-Prim Ministru Rishi Sunak qed jirrevedi l-għajnuna li qed jagħti fuq l-enerġija. Il-Gvern tar-Renju Unit mistenni wkoll ineħħi skont sa' 400 lira sterlina li qed jagħti fix-xitwa biex il-familji jisaħħnu djarhom. Min analiżi li għamlet il-medja Ingliża jidher li r-riżultat ta' tneħħija tal-għajnuna fl-enerġija fir-Renju Unit mal-1,700,000 familja iżjed jistgħu jsibuha diffiċli biex iħallsu il-kontijiet tal-enerġija. Jidher li l-kumment tal-Kanċilir Jeremy Hunt li huwa l-ekwivalenti ta' Ministru għall-Finanzi fir-Renju Unit qed ikomplu jżidu l-inċertezza għalkemm osservaturi politiċi qed jgħidu li l-Gvern tar-Renju Unit ma jistax jaqbad u jaqta' l-għajnuna ħesrem.